Ġimgħa kruċjali għal Partit Nazzjonalista. Partit maqsum bl-esponenti ewlenin fil-Partit tal-Maduma jaħdmu għal anijiet differenti. Adrian Dalija u n-nies tiegħu iridu jikkonvinċu lill-kunsilliera sabiex jagħżlu li t-tesserati jmorru għal vot ta' fiduċja fil-kap, filwaqt li d-deputati li sfiduċjaw lil Adrian Dalija 3 darbiet qegħdin jaħdmu qatih sabiex jikkonvinċu lill-kunsilliera nazzjonalisti jivvutaw biex imorru għal elezzjoni oħra għall-kap. Il-ħadd Adrian Dalija beda jdur lin-nies fil-gażini tal-Partit Nazzjonalista u qal li n-nazzjonalisti nsabu mweġġa b'dak li qed jagħmlu d-deputati li sfiduċjawh u ilhom jaħdmu kontrih. Adrian Dalija kiteb li jdur kemm idur in-nies kelma waħda, il-weġġa hija kbira u l-firda tkisser. Fuq quddiem tal-kampanja ta' kontra Adrian Dalija hemm Jason Azzoppardi. Il-ħadd filgħodu Jason Azzoppardi qam ferħan bl-istorja tas-Sunday Times. It-Times irrappurtat li sar stħarriġ intern tal-Partit Nazzjonalista u ħareġ li Adrian Dalija tilef l-appoġġ fost il-kunsilliera. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ jiġħad li sar dan l-istħarriġ, iżda Jason Azzoppardi ferħan dan l-istħarriġ kiteb li terz tal-kunsilliera jemmnu li b'Adrian Dalija il-Partit Nazzjonalista se jitlef l-elezzjoni ġenerali. Sorsi qalulna li Jason Azzoppardi qed jaħdem qatih sabiex din il-ġimgħa il-kunsilliera jażlu dak li jridu l-fazzjoni ta' Simon Busuttil, jiġifieri li jmorru għal elezzjoni sabiex jinħatar kap ġdid, anke jekk Adrian Dalija lest li jerġa' jikkontesta.